Kulħadd għandu jieħu l-prekawzjonijiet neċessarji biex jibqa' b'saħħtu u jevita l-konsegwenzi koroħ li tista' ġġib magħha sħana. Hekk stqarret is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Sharmin Gawci ma' One News. Sigħat qabel ma' mewġa ta' sħana qawwija mistennija tgħaddi minn fuq Malta. Prevenzjoni waħda minnhom hija li inti tevita li inti toqgħod f'postijiet fi sħana. Jekk aħna diġà għandna temperaturi li bdew jolew, noħorġu f'ħinijiet fejn huwa iktar frisk fejn huwa possibbli. Jekk inti tagħmel eżerċizzju li huwa tajjeb ħafna, aħjar tagħmlu fl-għaxija jew inkella f'postijiet li għandhom l-air conditioning, ħalli hekk inti tevita li jkollok dak il-heat exhaustion. Barra minn hekk ukoll importanti li kelli niklu. Niklu dejjem dieta bilanċjata, dejjem nenfasizzaw l-importanza tal-ilma. L-importanza tal-ilma huwa importanti ħafna biex nevitaw dehydration u nevitaw affarijiet li fihom il-kafeina u anke l-alkohol. Il-Professur Gawci fakret fil-mewġa ta' sħana qawwija ta' sena ilu meta t-temperaturi f'Lulju laħqu l-massimu ta' iktar minn 42 gradi Celsius. Fil-fatt ċifri mill-Awtorità tas-Saħħa juru li bejn is-16 u l-25 ta' Lulju li għadda kien hemm 80 persuna iktar li tilfu ħajjithom b'ħafna minnhom kawża ta' sħana. Infatti matul dak il-perjodu kellna ammont sostanzjali ta' ambulance calls li joħorġu biex jgħinu lin-nies li rduppjaw minn dak l-ammont li naraw ta' kuljum. Barra minn hekk ukoll kellna ħafna nies li ġew l-emerġenza minħabba effetti ta' sħana u anke kellna nies li kellhom bżonn jidħlu l-isptar u sfortunatament anke kellna mwiet. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tennit kif filwaqt li sħana taffettwa lil kulħadd jista' jkollha effetti aktar serji fuq l-anzjani, it-trabi, it-tfal u persuni li jbatu minn mart kroniku. Għalhekk aċċennat kif peress li l-anzjani ma jaqbadhomx xaġġ, l-inqas ħaġa li persuna tista' tagħmel hija li tagħti ċempila u tfakkar kif wieħed jista' jieħu ħsieb saħħtu. Ejja nkunu nżommu kuntatt speċjalment mal-anzjani li qegħdin jgħixu fil-komunità li forsi nafu li m'għandhom il-ħadd jieħu ħsiebhom. Ejja anke b'telefonata regolari nkellmuhom kuljum ħalli dejjem infakkruhom fil-mezzi ta' prevenzjoni u anke nieħdu ħsiebhom ħalli jekk hemm xi sintomi aħna nkunu nistgħu nġibulhom l-għajnuna.